L-iskema ta' ċittadinanza b'investiment qed twassal għal disgwit ieħor fil-Partit Nazzjonalista. Il-kandidatu kunsillier Justin Xkembri issa qal li l-pożizzjoni finali tal-Partit Nazzjonalista tkun fil-manifest elettorali għall-elezzjoni li ġejja. Dan wara li d-deputat Karola Kulina qal li għandha titwaqqaf għal kollox u l-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija wkoll talab minn sospensjoni għat twaqqif tal-iskema. L-iskema dejjem nislet konfużjoni fil-Partit tal-Oppożizzjoni kif wara kollox innota il-preżentatur tad-dibattitu politiku. Il-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista fuq l-IIP għaliex qatt ma kienet daqstant ċara, ġifieri filli ngħidu kontrija mbagħad għandek deputati li jaħdmu xorta f'dak is-settur u filli ħanżommuha. Fil-fatt fil-Partit Nazzjonalista hemm min l-iskema ma jrida b'xejn u hemm min ried jew saħansitra jħaddimha. Jirriżulta li wara l-attakki tal-aħħar ġimgħat fuq l-iskema internament kien hemm kritika li l-Partit Nazzjonalista m'għandux imur lura minn dak li wieħed fl-aħħar elezzjoni ġenerali. Dakinhar kien wieħed li jżomma. Fuq il-programm in-debt Xkembri qal li l-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista tkun fil-manifest elettorali li jmiss. Adrian Delija x'jagħmel bil-programm tal-passaporti? Il-programm elettorali tagħna fatallu. Fil-programm Xkembri ntbagħat fl-aħħar mument minflok is-Segretarju Ġenerali Clyde Pooley, Mafus kellu jikkonferma li hemm nies jiġbdu naħat differenti. Hemm diversi opinjonijiet anka fih dan il-Partit Nazzjonalista. Il-mistoqsija baqgħet tkun ċara għalkemm mhux daqstant it-tweġiba. Li huwa importanti illi dak kollu illi qiegħed jagħtina il-ġid ekonomiku inħarsu lejh, nistudjawh u nimxu minn hemmhekk. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.